Wara l-messaġġ qawwi li għadda l-President taċ-Chamber tal-SMEs Paul Abela lill-Prim Ministru Robert Abela, sissa l-Gvern għadu ma ħaq l-ebda miżura konkreta biex jgħin lin-negozji li nsabu f'xifer falliment kawżat tal-coronavirus. Issa l-Gvern iktar kemm idum ma jiddeċiedi li joħroġ il-kumpens għal pagi tal-ħaddiema san nibdew niffaċċaw sensi li ħafna min-negozji ma jifirħux iżommu l-impjegati tagħhom u jkomplu jħallsuhom. Paul Abela saħaq li dak li ħabbar il-Gvern ma jiswa xejn għax in-negozji li jridu jħallsu l-vat u l-polla tard mhux ser ikunu hawn biex iħallsuhom. Kważi dawk ma jiflew xejn għax jiena billi tgħidli għandek ittina 5,000, ittihom li xarejn oħra. Dawk il-5,000 qegħdin hawn biex inħallsek ħanħallas il-pagi. Tiġi xarejn oħra u dawk il-5,000 m'għadhomx għandi issa u minn fejn ħanġibhom. Il-President taċ-Chamber tal-SMEs iddikjara li l-ekonomija se tikkollassa u l-impjiegi ser ikunu qed jintilfu għax l-inċentivi tal-Gvern mhu se jwasslu mkien. Paul Abela qal li l-Gvern għandu jħallas u l-lif meħud minħabba l-kwarantina anke għaliex jekk kumpanija tkeċċi n-nies għax tfalli se tiżdied in-nefqa li l-Gvern xorta jrid joħroġ f'benefiċċji soċjali. Aħna qed nibqgħu nippressaw jien qed narġa' nappella l-Gvern biex ipoġġi l-flus fuq il-mejda u jagħmel dak il-persentaġġ ta' 75% tal-paga biex l-impjiegi ma jintilfux. X'in jagħmel dawk il-flus u għandu mezzi biex jagħmilhom il-Gvern. Issa dak jittardja u jittardja. Iktar kemm qed jittardja, is-sitwazzjoni ħad tibda tiggrava. Ħanibdew naraw li t-telf tal-impjiegi. Fl-aħħar jiem il-Gvern tan-Norveġja ħabbar li se jkun qed iħallas 75% tal-pagi tas-settur privat filwaqt li l-Gvern Taljan se jkun qed iħallas 35 biljun biex jgħin lin-negozji li l-aktar milqutin mill-kriżi tal-coronavirus. Intant il-President tal-MHRA Tony Zara qed jisħaq li teżisti ħtieġa urġenti biex il-lukandiera jingħataw għajnuna li jżommu l-impjiegi tal-ħaddiema. F'kummenti lit-Times u qal li dħul mit-turisti waqaf kompletament u lill-lukandi xorta jridu jagħmlu tajjeb għall-ispejjeż li għandhom dan kollu mhuwiex sostenibbli. Tony Zara qal li ħadd ma jaf meta din il-kriżi se tispiċċa.